Isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Kieġobkom oqdu bil-qiegħda. Monsignor Beneditt Camilleri twieret l-Arb nhar 13 ta' April tal-1930 minn Fakond u Karmela imwielda Merċieqa. Ta' sentejn huwa tilef il-ommu u trabba bożza kbira mit-sijiet tiegħu Marija, Filippina u French, magħruf bħala French tal-Arb. Wara l-istudji tiegħu fis-Seminarju Djoċesan ġie ordnat Presbiteru mill-Isqof Monsignor Giuseppe Paċ nhar 13 ta' April 1958, 67 sena ilu. L-ewwel snin tas-saċerdozju tiegħu għaddihom f'ħidma pastorali fil-parroċċa tal-Arb u kien ukoll kanonku teologu fih dan il-kapitlu tal-kolleġjata. Sakemm imbagħad iddeċida li jmur jagħmel ħidma pastorali ġewwa Scarborough f'Toronto il-Kanada, dam hemmhekk 3 snin. Lura Fawdex huwa servan f'diversi karigi importanti fid-djoċesi fost l-oħrajn bħala l-ewwel segretarju tal-Isqof Nikol Kawki, kanċillier tal-Kurja Djoċesana u l-iktar ħidma sinonima miegħu rettur ta' dan is-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu għal madwar 34 sena bejn l-1967 u l-2002. Dun Beneditt ħadem kemm felaħ biex dan is-santwarju ikompli jiffjurixxi f'kull sens u f'kull aspett. Kienu li wettaq il-ħolma ta' Zjoħ French billi jagħmel il-vija sagra fuq l-olja ta' Ammar. Kienu wkoll iżviluppa l-ispazju ta' taħt it-suntir tas-santwarju f'sala tat-tiġijiet u restorant li kienu ewlenin Fawdex. Żgur li mument mill-isbaħ fi żmien li hu kien rettur kienet iżjara hawnhekk tal-Papa Ġwanni Pawlu Ttini nhar is-26 ta' Mejju 1990, l-ewwel darba li s-suċċessur ta' Pietru żar dan is-santwarju. Dun Beneditt ħadem ħafna biex tinxteret id-devozzjoni lejn il-Madonna ta' Pinu, kemm hawn Malta u anke l-barra minn Xtutna. Fuq inizjattiva tiegħu tpoġġa il-mużajk biex bija tal-Madonna ta' Pinu ġewwa n-National Shrine ta' Washington DC fl-Istati Uniti. U wara li temm il-ħidma tiegħu fis-Santwarju ta' Pinu hawn Għawdex, huwa tela l-Awstralja u waqqa fis-Santwarju ta' Pinu u l-All Nations Marian Center ġewwa Bacchus Marsh hemmhekk l-Awstralja. Għal dawn l-aħħar 30 sena u fuqhom, Dun Beneditt baqa' jaħdem sal-aħħar biex din ir-realtà li beda fl-Awstralja tibqa' tikber u tiġbed iktar persuni lejn Alla permezz ta' Marija. Dun Beneditt għadda l-ħajja ta' dejjem nhar l-34 ta' April fl-età ta' 95 sena, mimli bl-omor u bis-snin ta' ħidma ħabbrika fl-għalqa tal-Mulej. Fuq xewqa tiegħu, il-ġisem tiegħu ser jindifen l-Awstralja f'dak il-post fejn huwa ħadem f'dawn l-aħħar 30 sena ta' ħajtu. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
Nejdu flimkien, glorja lill-Alla fil-oli tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħinna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btan. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-oli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej, int għażilt il-qaddej tiegħek is-saċerdot Dun Beneditt Camilleri għas-servizz imqaddes tiegħek f'din id-dinja. Ilqgħu issa dejjem flena u l-glorja tas-sema biex igawdi miegħek il-qawmiena l-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni, qarem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-qaddejja resqu lill-Apostli quddiem is-Sinidriju u l-Qadsis il-Kbir qalilhom: aħna għednilkom fuq li għednilkom biex ma tagħlmux fuq dan l-isem u waraw issa mlejtu l-Ġerusalemm bit-tagħlim tagħkom u tridu titfgħu ħtija ta' dad-demm fuqna. Iżda Pietru flimkien mal-Apostli wieġeb u qal: jeħtieġ nobdu aktar il-Alla mill-bnedmin. Alla ta' missirijietna qajjem il-Ġesu li jintom tiltuh billi dendiltuh ma' għoda. Alla għollih bil-leminija tiegħu u għamlu kap u salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfra tad-nubiet. U ta' dan kollu hawn xhieda aħna flimkien mal-Ispirtu Santu li Alla ta' lil dawk li jobduh. Lill-Apostli wara li tawhom is-swat ordnawlhom li ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu, imbagħad telquhom. Iżda huma ħarġu minn quddiem is-Sinidriju ferħana talli ġew meqjusa bħala nies li jistħolhom li jkunu maqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ngħidu flimkien: nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni u ma ferraħx l-dewwa tiegħi bija. Mulej, tellajtni mill-mewt ir-ruħi. Ħlistni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Ngħidu flimkien: nollik mulej għax erfajtni. Għannu lill-mulej ħbib tiegħu, faħru l-isem muqaddes tiegħu, għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda omor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwilajja ta' ferħ. Ngħidu flimkien: ismani mulej u ħenna għalija, kun mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt fis-sfin l-għali tiegħi, mulej Alla tiegħi, infaħrek għal dejjem. Ngħidu flimkien. It-tieni qari jistħoqlu il-ħaruf il-maqtul li jirċievi l-qawwa u l-għana. Qarem il-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jien Ġwanni ħarist u minn madwar it-tron il-ħlejjaq ħajjin u x-xjuħ smajt il-leħen ta' ħafna anġli li l-għadd tagħhom kien għaxriet ta' eluf u eluf ta' eluf jgħidu b'leħen qawwi. Jistħoqlu l-ħaruf li kien maqtul li jirċievi l-qawwa u l-għana u l-erf u s-saħħa u l-ġieħ u l-glorja u t-tifħir. U fis-sema fuq l-art taħt l-art u fil-baħar u l-ħlejjaq kollha li fihom smajthom jgħidu: lil dak li qiegħed fuq it-tron u lil ħaruf jingħata t-tifħir u l-ġieħ u l-glorja u l-ħakma għal dejjem ta' dejjem. L-erba' ħlejjaq ħajjin bdew jieġbu: Amen, fil-waqt li x-xjuħ inxteħtu jagħtu qima. Il-kelma tal-mulej. Ir-raddu
Kristu qam mill-imwiet u li ħalaq id-dinja u fil-ħniena tiegħu salva lill-bnedmin kollha. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' der lid-dixxiepli ħdejn il-baħar ta' Tiberjada. Derilhom hekk Xmum Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tewmi, Natanel minn Kana tal-Galilea u li Zebedew u 2 oħra mid-dixxiepli tiegħu kienu fl-imkien. Xmum Pietru qalilhom sejjer nistat, qalulu ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru, rikbu id-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ Ġesu kien qiegħed ix-xatt imma d-dixxiepli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom għandkom x'tieklu ħbieb? Le, wieġbuh. Qalilhom wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dajsa u issibu. Dawn wadbu x-xibka u imbagħad ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-dixxieplu li kien iħobb Ġesu qal lil Pietru il-mulej dan. Għalhekk Xmum Pietru kif semma li kien il-mulej xeħed fuqu il-libsa ta' fuq għax kien għodu weri u intafa' il-baħar. Id-dixxiepli l-oħra billi ma kinux imbeda wisq mill-art imma xi 200 drieħ biss resqu bid-dajsa jkaxkru warajhom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Qalilhom Ġesu newlu hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom kemm qbadtu. Xmum Pietru tela fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira u minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu ejjew kulu. Imma ħadd mid-dixxiepli mas-sogra jistaqsih int min int, għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq, qabad il-ħobs u newwilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa t-tielet darba li Ġesu der lid-dixxiepli wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil Xmum Pietru, Xmum bin Ġwanni, tħobbni jint aktar minn dawn. Wieġbu, iva mulej, intaf li jinħobbok. Qallu, irra il-ħrief tiegħi. Staqsieha t-tieni darba, Xmum bin Ġwanni, tħobbni jint? Wieġbu, iva mulej, intaf li nħobbok. Qallu, irra in-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsieh, Xmum bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħassaf sa ta' qalb għax staqsieh għat-tielet darba tħobbni u qallu mulej, intaf kollox, intaf li jinħobbok. Qallu Ġesu, ira in-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid, imma meta tixjieħ inti tiftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lil Alla. Imbagħad Ġesu issokta jgħidlu, ejja warajja. Il-kelma tal-mulej.
aħna l-lejla nixbħu ħafna lil dawn id-dixxiepli, is-seba' dixxiepli, illi marru jistadu u waqt li kienu jistadu Ġesu jidher f'nofshom u ma jarfuhx. Aħna nixbħuhom ħafna lil dawn id-dixxiepli. U kif Ġesu stiden lilhom għall-ikel, ukoll il-lejla stiden lilna l-ikel, aħna lek qegħdin hawn għax Ġesu stedinna l-ikla. U f'din l-ikla Ġesu jagħtina lilu nnifsu, jagħtina l-ġisem tiegħu biex nikluh, jagħtina l-kelma tiegħu biex tagħtina dawl fuq l-istorja tagħna, fuq il-ġrajiet tagħna. Żgur li kollha kemm aħna llum għamilna ħafna affarijiet. Forsi straħajna wkoll. Anki dik importanti li tistrieħ. Imma nimmaġina li għamilna ħafna affarijiet, forsi kellek biċċa xogħol żgħira, ġurnata mhux tax-xogħol, allura għamilta b'xi mod. Nimmaġina li ħafna minnkom għaddew il-ħin fit-tisjir, fil-preparazzjoni, forsi fit-tindif tad-dar. Nagħmlu ħafna affarijiet matul il-ġurnata. U għada kollha kemm aħna u l-parti kbira minna nisbħu għax-xogħol. Ħafna drabi aħna dak li nagħmlu għax tgħidulna rasna, mhux hekk? Nagħmel kif tgħidli rasi. Jew inkella nagħmluh forsi minn għalina li nagħmluh għax tgħidulna rasna. Imma nagħmluh biex inkunu bħal ħaddieħor, biex nagħmlu bħal ħaddieħor min jaf kemm pereżempju hawn familji żgħar, it-tfal tiegħi neħodhom il-futbol jew neħodhom għas-sfejn għax tal-oħra ħadithom għas-sfejn u ħadithom għall-futbol. Allura minn għalija nagħmel dak li tgħidli rasi imma nkun qed nagħmel dak illi jagħmel ħaddieħor, nisma' minn ħaddieħor. Il-Vanġelu tal-lum jurina li meta aħna nagħmlu dak li tgħidilna rasna, mhux dejjem il-ħajja tagħna tkun suċċess. U dan jgħidulna permezz tal-ġrajja ta' Pietru. Pietru qal lil dawk is-sitta li kellhom jew qallhom imxu ħammorru nistadu, marru jistadu. Kienu jiftemu bejniethom, żgur li kienu attrezzati għas-sajt, imma l-Vanġelu jgħidilna li jagħmlu lejl sħiħ jitħabtu u ma qabdu xejn. Lejl sħiħ jitħabtu u ma qabdu xejn. Imbagħad Ġesu jkellimhom, jidrilhom u jkellimhom u jgħidilhom isma' itfgħu fuq in-naħa tal-lemin tad-dgħajsa. Dawn jitfgħu, dawn jisimgħu din id-darba mhux minn rashom, din id-darba mhux kif jagħmlu s-sajjieda l-oħra, imma jisimgħu minn dak li qalilhom Ġesu u l-Vanġeli jgħidilna li qabdu 153 ħuta kbira. Huwa messaġġ qawwi għalina dan. Ħafna drabi aħna nasqu fil-vojt, naqtfu fil-vojt. Naqtfu u nduru fl-istess post. Għaliex? Għax nisimgħu minn dak li tgħidilna rasna biss u minn dak li jgħidulna l-oħrajn biss. Aħna dixxiepli ta' Ġesu, aħna nsara għax nikkommettu ruħna, għax niddeċiedu f'ħajjitna li nisimgħu wkoll minn dak li jgħidilna Ġesu barra minn dak li tgħidilna rasna u minn dak li jgħidulna l-oħrajn. U l-esperjenza stess tallimna li meta nagħmlu dak li jgħidilna Ġesu, meta nisimgħu il-kelma ta' Ġesu nabduha u nwettquha, ingawdu aħna stess, naqbdu l-153 ħuta kbira. U bir-raġun Pietru allura lil kapijiet tal-Lut fil-bidu tal-ewwel qari li smajna jgħidilhom isma' aħna hawnhekk nisimgħu iktar minn Alla milli mill-bnedmin. Bir-raġun Pietru jgħidha dik. Ma jgħidix għax kien brainwashed minn Ġesu Kristu Pietru. Ma jgħidix dik għax kellu rasu jibsa. Le, ma jgħidax kien jaqbillu, kien jaf li fil-ħajja jekk tisma' minn Alla, iktar minn Alla milli mill-bnedmin ħadgawdijent, ħangawdu aħna. Ekku jiena nħoss li jekk rridu ngħidu kelma u niġbru fil-qosor il-ħajja ta' dan il-bniedem ta' Dun Beneditt li jgħix tant snin u li ddedika ħajtu kollha, jekk innotajtu iktar minn 60 sena sħaħ minn barra s-saċerdozju ma f'dedikazzjoni sħiħa f'ħidma biex imexxi xerret id-devozzjoni lejn Marija. Jiena nemmen li dan il-bniedem kien jisma' mhux biss minn dak li tgħidlu rasu, minn dak li jgħidu l-oħrajn imma wkoll minn dak li jgħidlu Alla. U għalhekk forsi l-lum sal-ġurnata tal-lum ingawdu il-frott ta' ħafna mill-ħidma tiegħu ma nafx kemm minna nafu u xek li dik il-muntanja li nitelgħu li nieħdu gost nitelewha u nitolbu l-via sagra u ngawdu n-natura. Il-parti l-kbira tagħha jifrott tal-ħidma tiegħu. Sintendi frott ukoll tal-ħidma ta' dawk li ġew warajh. Il-bniedem li jħobb lil Alla u għalhekk Ġesu lil Pietru jgħidlu inti tħobbni. U meta Pietru jgħidlu iwa nħobbok, imma kif tkun taf li bniedem iħobb lil Alla? Isimgħu ir-risposta ta' Ġesu. Ira n-naċ tiegħi, ħossib in-naċ tiegħi. Ħobb in-naċ tiegħi. U din tot mhux biss għal Dun Beneditt, mhux biss salina s-saċerdoti, marina kollha kemm aħna.
Il-ħajja tagħna fl-aħħar mill-aħħar tikkonsisti f'din l-esperjenza sempliċi. Il-ħajja tagħna tkun valida, tkun f'saħħitha, tkun tajba, daqs kemm aħna nippruvaw inħobbu. Iwa importanti li nitolbu, importanti li mmorru l-Knisja, li nisemgħu l-Qudiesa, li nisemgħu l-kelma tal-Alla, x'dan kollu jgħinna nikbru fl-imħabba, jgħinna nikbru fit-twettieq tal-umanità tagħna, nsiru bnedmin aħjar. Imma bnedmin aħjar mhux għall-oħrajn għax aħna meta ngħidu bniedem tajjeb, bniedem għall-oħrajn ma jaqlax inkwiet. Le, il-bniedem tajjeb u tajjeb l-ewwel qabel kollox għalih innifsu, jgawdi jew l-ewwel. Ingawdu aħna l-ewwel. Nikkonkludi, bħalissa kif tafu intom fid-djoċesi tagħna bdejna nirriflettu ftit fuq il-partijiet tal-Qudiesa. Illum kien imiss nitkellmu fuq il-parti tal-kelma tal-Alla li jissejr minn hawn fuq minn Lambone. Intom tafu Lambone x'tifsira għandu dan il-biċċa qisu pilastru li fuq hawn il-ktieb, illi ħafna drabi jkun magħluq isek tidħol f'kaxxa, isek tħalt f'xi ħaġa biex taqra minn fuqha, huwa s-sinjal ta' fuq ta' xiex tal-qabar vojt, tal-qabar ta' Ġesu vojt. U minn dan il-qabar vojt, minn dan Lambone, minn dan il-post, l-ewwel il-letturi lajċi bħalna jaqraw il-kelma tal-Alla li tippreparana għall-aħbar l-iktar kbira tal-qawmin ta' Ġesu mill-mewt. L-ewwel qari, it-tieni qari, imbagħad inkantaw l-Alleluja. Wara l-ewwel qari u t-tieni qari ngħidu inroddu ħajr lill-Alla meta il-lettur jgħidilna l-kelma tal-mulej. Għalfejn ngħidu nroddu ħajr? Nirringrazzjaw lill-Alla għaliex? Għax din il-kelma lilna tispjegalna, tfissrilna, ddawwal l-esperjenzi li ngħaddu minnhom fil-ħajja. Kif tagħmel il-kelma tal-lowm? Kull darba li nisemgħuha din il-kelma iddawlilna ħajjitna. Imma mbagħad kif għadna kif għamilna nqum bil-wieqfa. Għaliex? Għax ikellimna Ġesu, sintendi fil-vuċi tas-saċerdot bniedem dajjef, imma li jirrappreżenta lil Ġesu. Ikellimna Ġesu mill-qabar vojt, Ġesu irxuxtat, Ġesu mqajjem u jagħtina l-kliem tal-ħajja. Il-kliem li lilna jgħinna ngħixu diġà tarxuxtati, ta' mqajmejn. Meta aħna nħobbu tħobbni inti iva mulejjin inħobbok. Meta aħna flimkien nippruvaw nisemgħu il-kelma tal-Alla u nwettquha, aħna bħal mamlu dawk is-seba' dixxibli tal-Vanġelu, aħna diġà nkunu qegħdin ngħixu tarxuxtati, ta' mqajmejn, ta' nies li għaddew mill-mewt għal ħajja. Araw iżbuħija tal-liturġija, iżbuħija ta' dak li għandna. U għalhekk qegħdin hawn aħna, mhux bi-sforz, mhux għax bil-fors, mhux għax obbligati, mhux għax inkella Ġesu se jieħu għalih, Ġesu ma jieħux għalih, imma anzi qegħdin hawn biex nieħdu xi ħaġa aħna għalina. Qegħdin hawn għax Ġesu l-ewwel tagħna l-kelma tiegħu issa minn hawn ftit ieħor se jgħidlek ħu kul dan ġismi, dan l-ikel tal-ħajja ta' dejjem. Inqu bil-wieqfa u nisqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Ufmu lej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull smien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verxni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu mitu difnu. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq bil-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika
Istqarma mudija waħda għal-maħfra ta' tnubiet. Istenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' spilli ġej. Amen. Ħuti Jeżi sejjew il-resqut tal-bittana qudiem il-mulej, ċerti mill-ħniena u mill-imħabba tiegħu għalina u liedu. Mulej, nitolbu karruħ Aziza tal-mibki Papa Franġisku, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min imexxi biex jirrispetta il-kuxjenza u l-libertà reliġjuża taċ ċittadini kollha, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu sabiex ix-xogħol jagħti sodisfazzjon sħiħ lil kull persuna jisostni bid-dinjità lil familji ħalli jkollna soċjetà aktar umana, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Daħħal filena tas-sema lill-Aziż Saċerdot Mons Beneditt Camilleri li fħajtu eda bimħabba u bżelu il-Ministeru Saċerdotali. Kif tajtu l-grazzja li għadik fuq l-art, għatih li jieħu sem fil-liturġija tas-sema, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għat-talb ta' Omna Marija għatina l-Ispirtu Aziz li bih nkunu apostli tal-Madonna ta' Pinu fil-waqt li nitolbuk tagħti s-sabar u l-faraġ l-familjari, raba u benefatturi tas-Santwarju ta' Pinu u taċ-Ċentru Marjan f'Bacchus Marsh fl-Awstralja, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex narfu l-mulej Ġesu rxuxtat f'din il-laqa tagħna madwar il-kelma tiegħu u l-ħobs Ewkaristiku, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inroddu lek ħajr missier qaddis li tajtna lill-ommok u lill-istess ibnek il-waħdini biex ikunu magħna u biex juruna t-triq li twassalna sa għandek, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, nizzu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek imma b'ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenius in caeli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna Għaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj l-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Isqoftana Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek
Dom Beneditt, li joġbok issejjaħnu għal għandek minn din id-dinja, għameli kifu bil-mamudija, mitfibnek u bħalibnek, ek ukoll fibnek u bħalibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll ftutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seqq tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostlu il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Iħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejn.
Nitolbu. U Alla, issa li tqarbilna bis-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna, nitolbuk tħenna l-qaddej tiegħek is-saċerdot Dun Beneditt Camilleri, ilqgħu fis-sema biex jara fil-verità sħiħa tal-misteri tiegħek li amministralek fuq l-art bi Kristu Sidna. U fit-8 ta' filgħaxija. Is-santwarju jala bil-barka sagramentali fil-10 ta' billejl. Il-mulej ma'kom, iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.